L-edukazzjoni tibqa' l-prijorità għal dan il-Gvern u ibqgħu investu fikom infuskom. Għadda dan il-messaġġ il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt diskussjoni maż-żgħażagħ dwar diversi temi li jolqtu b'mod dirett ħajjet in-nies fosthom l-intelligenza artifiċjali, l-iskart, l-edukazzjoni u l-Malta Viżjoni 2050. L-edukazzjoni formali tibqa' ċavetta tal-progress ekonomiku u soċjali tal-pajjiż. U hemmhekk fejn investejna b'dan il-pajjiż. Jiġifieri it-tema tal-edukazzjoni tibqa' il-prijorità lina. U messaġġ li nitħaddet ma' tant u tant żgħażagħ kull meta nżurhom anke fuq il-postijiet tax-xogħol jew fl-istituzzjonijiet fejn qed jistudjaw huwa li jibqgħu jinvestu fihom infushom. Jekk immurx Junior College, il-JC, jekk immurx l-MCAST, Università, postijiet tax-xogħol fejn hemm l-apprentistat li huwa għaddej. Fil-daqbad is-settur tal-avjazzjoni, settur tar-riċerka, tal-informatika, illum. Is-suq tax-xogħol mhux biss inbidel imma tant qed joffri opportunitajiet. Però ċavetta ta' kollox tibqa' l-edukazzjoni u messaġġ li ngħaddi lil kulħadd huwa ibqgħu investu fikom infuskom. Dwar l-rwol taż-żgħażagħ fit-tmexxija nazzjonali, il-Prim Ministru aċċenna għal Youth Advisory Forum, idea li ħadmet b'kabinett taż-żgħażagħ fejn biha qed jinħolqu miżuri soċjali fosthom dik tal-ewtanasja. U għatenna li b'dan il-forum tista' tara perspettivi differenti biex tilqa' r-realtajiet għal ġenerazzjoni taż-żgħażagħ. Hawnhekk semma numru ta' inizjattivi fosthom il-Vot 16 dwar konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanasja volontarja assistita. Il-Prim Ministru sostna li din hija kwistjoni sensittiva immens u għalhekk ħadd m'għandu jdawwar dan is-suġġett f'ballun politiku. Sostna li mbarra hekk dan il-Gvern investa fi sħiħ fil-kura paljattiva biex jagħti dinjità lil persuni li jkunu għaddejjin minn dawn is-sitwazzjonijiet. Issa fl-istess waqt x'għamilna aħna, ġifieri aħna ma ħriġniex b'diskussjoni dwar l-eutanasja waħda, fl-istess waqt, anzi qabel, saħħaħna l-kura paljattiva li jagħti l-pajjiż, jiġifieri biftehim li għamilna mal-hospice, investejna miljuni ta' euro li ġew mill-programm ta' ċittadinanza, mill-NDSF, biex insaħħu jkollna ċentru speċifiku f'dan il-pajjiż ġewwa Santa Venera li jieħu ħsieb il-kura paljattiva. Fl-isfond ta' din id-diskussjoni, żagħżugħ Josef Mario Xiberras faħħar l-inizjattiva tal-Ġims b'xejn u tenna li din se tkun qed tiftaħ bibien għal ħafna nies bl-isport se jiffjorixxi f'Malta. Dr. Abela tkellem ukoll dwar kif l-intelligenza artifiċjali mhijiex biss kwistjoni ta' għada imma llum il-ġurnata u kien għalhekk li tenna li b'investimenti massiċċi qed jinkorporaw l-intelligenza artifiċjali biex jitjiebu l-livelli ta' servizzi fosthom fit-tindif. It-teknoloġija li qed tinħoloq biex bid-drone tkun kapaċi tidentifika fejn minn il-plastik mormi. U mbagħad permezz ta' dak id-drone tiddirezzjona lil ħaddiema permezz tal-inġenji tagħhom fejn iridu jmorru u jiġbruh. Il-vetturi nifisom li investejna fihom. Issa qed nitkellmu fuq vetturi li għamilna investiment massiċ. Da 17 miljun euro kienu jinkludu pereżempju trakkijiet ta' 3/4 miljun euro. Mamra bl-intelligenza artifiċjali li da trakk kapaċi jaraf waqt jgħaddej bil-proċess ta' tindif, da kapaċi jaraf jekk hemm sinjal ta' traffiku li għandu bżonn il-manutenzjoni jew jekk għandek pothole fit-triq. Kapaċi jarafha u jinforma lill-awtorità responsabbli li hemm bżonn dak ix-xogħlijiet. Suġġett ieħor trattat kien is-sistema ġudizzjarja dwar is-sentenza tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja rigward il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-Prim Ministru qal li se jirrispetta u rimarka kif minkejja l-ġid li nħoloq b'dan il-programm, Roberta Mezzola, Simon Busuttil u David Casa ħarġu jiċċelebraw kontra Malta. Il-Prim Ministru stieden iż-żgħażagħ li taw kontribut f'din id-diskussjoni biex irresqu proposti u jikkontribwixxu fil-konsultazzjoni pubblika li qed issir dwar il-Viżjoni Malta 2050. Għalhekk li nieħu tant pjaċir li nara dan il-kontribut tant b'saħħtu, tant infurmat u ibqgħu żommu dan ir-ritmu ħalli nibqgħu flimkien immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem.